jina ktib dak li ktibt, Mrs. Prudente e, u r-raġel tagħha fetħu kawza tal-libell li għada e, pendenti. E, prudente e, fetħet jilek il-kawza jow e, yes, yes. e, Women's yes. Rights Foundation. No, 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 Prudente. No, no, Prudente Women's u r-raġel tagħha. Foundation <laughs> l prof L-avokati, Mrs. Prudente u r-raġel tagħha um, fetħu l-kawza. Um, jina xed minn fl-axħar seduta, ekku fl-axħar seduta madwar t-leċurilu mill-memoria. Mistax ta' meju ġet. Emmaħna, għat-leċurilu, emmaħna. Xed

illi il-fat li din is-sinjura. Allura ipoteżi jew teorija. No. U bażew ċaffarijiet differenti ġejin no, Mela, Jina, meta ktibta jien kont informat, mela dik fatt il orti ngħid hawnhekk. meta ktibt jien kell informazzjoni mill-Isptar Ġenerali Tawdex minn xi ħadd li jifhem fil-mediċina ħalli nitkellem dal mod jimin ix tabib illi il-baby qatt ma kien fil-periklu. U s-senjura għad pakkella l-periklu tal-ħajja. Din is-senjura kienet fi stat avvanzat ta' gravidanza ta' tqala. Ġiet minn Washington State, which is the other side of the US. bit trimester ma kitx ma kienx gravidanza mhix wieħed ma hija 16 ġimgħa biex inkunu żgħira. Qabel ma ġiet Malta, ġifi vjaġġ ta' bewietu u mill-memorja 20 siħa kienet diġà bditt l persuna tal-affari jara id-dem, tara id u timbarka fuq vjaċ ta' tant tul skabrus u biex is-sib mux il-Malta, il-gżira ta' għawdex u niftakar, u niftakar, ġurnata ta t-nejn qabel ma tkellimt ma ktibt dan il-ċajdulu u għetta fil-qorti u kol. Fil-parlament sar diskors li jina kont rajt right, u għamil-referenza li għafiċi ta' Ta' membru tal-oppozizjoni, mill-memoria, mm -hmm. mill-memoria k'nifakar tajjeb, kien mill-nalija ta' dr. Idrenderija mm -hmm. li kien għamil l argument preċis illi um kien moralment konvint, pero ovvijament emmek għandek il-privileġ parlamentari. Illi mm -hmm. din il-persuna ma kienx ġenwina, ġiet minn emmek biex toħloq din il-kontroversja għalli xamlet dan il-vjaċ kien diġa it-taraddem, mux vera kien fil-periklu fil, fil tal-mewt, eccetera, eccetera. Mm -hmm. Jiena, invista ta' dak illi konsert naf mill-isptar unna tajċertu dettali partikolari mill-isptar ġenerali ta' għawdex inkluż fejn marret un bat l-isptar ġenerali ta' għodix f'Malta. Kif ukoll dak id-diskors? Nissel fija il-fema konvinta li jiena din il-persuna ma kienieċ. Id-distinzjoni li ta' inti bej teorija. Pero U verita u oġġettiva fatwali hija skont kem temmen għandi. Iva, jiġifieri, jiġifieri, permetti li jiġifieri, permetti. Hawnhekk jiena rrid nagħmilha ċara li jiena kif fil-qorti ktib hawnhekk ukoll,

Konvint. Mela, ma tax minu ma minu konfuffat. Xaħat Malta n bija biex inġibet Malta sabiex ija. Sa da xaħat inti ma tafx minu? No, u għatta fil-qorti u koll. U taf ma min konfuffat u minu ma terzi ta' barra minn Malta, kien skambju ta' flus. Ma tafx. Il-verita jil ma nafx. No. Għallu kif tista' tajda la verita oġġettiva fatwali? Jista' jkun li għaw eks Le, Għalliex, le, u mandiġ dubju, jek tritt t-istadin n-trabat li n-istadin ġgħawnek warra t-inqata l-kawzax, mandiġ Mrs. Prudente, konvint, moralment konvint. Ġemma, għax id fil-parametri tal-legali għax inti għali. Għax id-difiza, id-difiza opinjoni onesta, ma kienċo kapriċuza, u jima konċet nitfadel fuq is il senjura mm. illi i, però pero, xaħat in edha bija, sekkux minn Malta, kux minn barra, ma nistax najt, xaħat minn Malta bil-fors kien, biex tiġi l u għal-gżira ta' u għallura ġara li ġara biex għamet il-kontroverja. U tajjeb li nejdu, illi ħarġeċieda fil-kawza konstituzjonali, taħħastess, taħħastess, u d mħallef Mirjam Hejme li hija fetħet kontra l-Istat Malti fejn diversi tobba xejtu mhux wieħed u tnejn mm -hmm. illi s-sinjura il qatt kienet fil-periklu tal-mewt jew fil ta', ta saħħa tagħha.

daw forsi nis irresponsabli, id-deċidew li daw fl-axar mill-axar i u fil-Mediterran, il-mara kalla naqqa spotting fil-penti, u da jajdila, u jja s-sada meta ħanerġan u meta ħanerġan sifru u s-sana għabdu ekk u ekk, inti jena fit-tix tħarira fuq dal-spotting biex nara nifem xinu, jidir li minna f-farit li rajt, bli, l-għagħu għahda minn kull-erbani jkollhom dal-spotting. Aktar minnek, da l-sporting ħafna drabi ma jkun xej, u daw ħaddu ċans, għadu għija, sa Tista tkun dik l-istoria, tista mm tkun -hmm. dik l-istoria, tkun teorija, tkun ipotesi, imma ma -hmm. tkunx verita oġġettiva fatwali, okay. u għetnaj l hekk għalfi, għax <time> <time> jena naf ħafna nis li dak li tajtint, mm -hmm. għal-jom u għaffakin vanġelu. Fang Huwa mi bawt min alla, sewa, allura, meta u ma jgħalaw verita oġettiva fatwali, daw jassubu li min minn konfoffa ma minn konfoffa, ma jassumux li ija teorija u ija ipotesi, jettefimni? t-fimni. Luk Frendo fuet minn kommenti tijaw, kittib legħek, taf minn Luk Frendo l-ewel net, dekament, għamment, Luk Frendo u għet il-propietari, il-propietari u l-ġdijt, insomma, ma tal malta, dawk għedin jider li. Marriċ nikdeb fact checker, ma rax fi ħansubwadi. Tnej u tliet ta' u Wet minnom, u kit i blik. Whatever. What an irresponsible, sensationalist, ludicrous thing to say. The kind of this kind of baseless statement only serves to undermine anything factual you ever said or uncovered. What a pity. Okay. And kull kudrit. Eh, dispjachik? Le? Jak għamil nagħmel u jak jiena nkunat ċahaja? Jina dal karatruti għaj. E forsi għalek għamil taqra ta' dewa u koll. Per jinek nemmem xaħġa li nkun moralment konvint internament, jinkam għot mej, ħanajda u ħanamila. E, well. Anke tkun skomda, iġi Hemm ħafna issues u drabi fejn ma konċ popolari, inkluż meta kont tgħaddi fil-ħajja politika, speċjalment fil-Partit Nazzjonalista. kikurrit ridilha pal-gallerija u kikurrit nsib il-populiżmu stajt, però kont illi ma nagħmilx. That's my character. Għandek kull dritt ma taqbilx miej. Is-sinjur li tkellem li għadek ikko tajt, għandu kull dritt, pero ż-żmin raġun jew le. Meta tinqata l-kawża, jekk ta raġuni s-senjura mod, jek tinata raġuni jena, għallura nasib laffari tkun t Mela. Le, fuq il-libe l-etnaj. Mela. Kiku ta' jis maġan, stenna sena, stenna sena ta' u minna u sena u tkun taf minn u parti minn din il-konfoffa, minn u terzi, minn u ma ċet, ċet. Kiku ta' jlek, u li mux ħat t-tlef il-libe Avukat, aqli, intelligenti, kif kif ktib ta' dil-affari li ma' t-esponik xa' l-libel. Imma sa' fratan. Imma sa' fratan li tuli. Ma' kellix parir ta' avukati? Kella parir ta' avukati. Imma għu għet t-kem fuq zawċa' farid differenti għet t-femmi. Issa... Ta' fri għet t-kem fuq zawċa' farid differenti. Ma' issa mi xa' rabdi ġenti għu jiklu. Issa i għamlet libel permess ta' tal avukati li għamlet, issa dan nħallu l-orti ta' sal għad-deċizjoni fil-serenita, n-għodu għattenti u kol, għajem, un bat n-tkun l-mumma. kontesta Kif, per eżempju, biex ħannużaw l-eżempju ta' uk Fre. Kif mm -hmm. l frendo jiddispieċieħ meta jara l Jason sanat soppardi jgħid xwijeċ bħal-daw li jimmenaw l-kredibilta' Andu raġun u bandiġ dubi l-senjur li kiteb kiteba e, b-sens ġenwin, e, rett. Imma, nerġim, mela, loħħaġa jina minniġ ijet, ma fil-politika. Mela mandi għal-fejn xejn li ħadd nibdew minn hemm. Jiena ċittadin e normalissima allura. Normalis, għaliex li kull ċittadin tal-pajjiż. Jiena li kull persuna li għandu id-don tar-raġuni, whatever. Jista' jkun laburist, jista' jkun bla politika, jista' jkun atejist, jista' jkun kredenti u min għandu juża d-don li għandu biex jesprimi l-opinjoni u l-idejat tiegħu. F'servizz mm -hmm. għal għan nobli. Jiġifier <susur> f'dan il-każ li Malta ma jitħolx l'abort Sewa, inti l-estik deb? Inti l-estik, domanda tajba ħafna, għalix. Inti għettamel domanda dwar essenzialment il-branka tal-filosofija illi titkellem dwar whether the ends justifies justify uh, the means iġifiri il-fini fejn irrit nasal mm -hmm. il mets aħna mal -imind għallin inqas jinnemmen u jinġej minn skola taħsib u meta kont fil-politika trabbejt fil-taħt il ġwiena ta' Edifen Akadami u nizgbar bħalu, illi il-fini għatma jġustifika l-mezz. Din hija ħaġa illi fil-pajjiż l-aħħar għaxar snin taret il barra Tista' ma taqbilx pero però wieħed mill-trademarks tal-gvern tal-ġurnata huwa illi il-fini jġustifika l-mezz. Jekk il-fini u għalirt nil-bahle elezzjoni jekk jemżon jena nishtri l-vot, jekk jemżon n-arra, jekk jemżon n-xaxham, um, sir e, U dika għad-domanda ir il-resposta hija jgħali le, anke il fini u għahet nobli, mandek għad tuża metz ta' għidba, għalix il-mezz fil-fema ma jġustifikax il-fini il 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 ma jġustifikax il-mezz. Għaw bi ma jaqbilx mi għaj, pero naħseb il-soċietat għana, mux malta biss mod ġenerali, Iva, l-lum edin neċu soċieta fejn ċertu eh, riga, ċertu standards, ċertu red lines, eh, ma domx jesistu, and anything goes, kollox jaddi, xejn mux jaddi. għalik, the, the end does not justify the means? No, ever. No, kiku the end justifies eh, the means, eh, naf diversi stanzi fejn jena sija fil-ħajja politika u anka fil-ħajja professjonali tiegħi, uh, kont nimxie differenti u uh, probabbilment kont navvanza iktar. Imma em im linja, em parametri minn ix